Inselm il-kom u nistedinkom għal 15 riflessjoni 3 minuti mal-patri. Forsi xi kultant namlu bħal ħafna ibda minni meta nirrabjaw. Ngħidu mhux anki Ġesù ir-rabja għalmenu din hija l-idea li nieħdu mill-Vanġelu tat-tielet ħadd tar-Randan. Ġesù li jidħol fil-bitħa l-kbira tat-tempju u b'ċertu illa jkeċċi minnha il-bejjija tal-bejjem u s-sarrafa tal-flus. Ġest li fakkar kelma t'Alla fil-moħħ tal-Apostli, kelma li kienet tgħid il-ħeġġa għal darek kilitni. Forsi għalina din il-ġrajja tidher stramba, imma l-ġest ta' Ġesù mhuwiex biss żvog ta' xi rabja inkontrollata, imma huwa ġest kieku ngħidulu aħna profetiku. X'sens għandu dan il-ġest ta' Ġesù li jkeċċi l-bejjija mit-tempju? L-għomet irridu nżommu qudiem għajnejna li fil-bitħa l-kbira tat-tempju neċessarjament kien hemm il-bejjija tal-bejjem li kellhom ibiegħu il-bejjem għas-sagrifiċċji lut fit-tempju. Il-kolt tal-lut kien sagrifikali. Kien neċessarju wkoll li jkun hemm is-sarrafa tal-flus il-għaliex kull min kien jitla jinvista t-tempju. Ta' kull sena kien iħalla 16 tat-tempju u kellu jbiddel il-munita in vigore, il-munita rumana, mal-munita ludija. Dik il-munita li kienet tiġi aċċettata bħall-aħlas għat-tempju. Jista' jkun illi f'dan il-beħ u f'dan it-tisrif ta' flus kien hemm xamma ta' korruzzjoni. Kien beħ u tisrif immexxi mis-Saduċej illi l-aktar ħaġa importanti għalihom kien il-but tagħhom. Allora jista' jkun li b'dan il-ġest profetiku Ġesù jiddenunzja il-korruzzjoni fl-establishment religious ta' żmienu. Ma ovvjament il-ġest għandu sens aktar profond. Juri il-ħeġġa ta' Kristu għal dar missieru, mhux tant għat-tempju tal-ġebel, imma l-ħeġġa ta' Ġesù li jagħmel f'kollox u sal-aħħar ir-rieda tal-missier. U x'kienet ir-rieda tal-missier illi joffri ġismu it-tempju veru ta' Alla bħala sagrifiċċju perfett għal fidwa tagħna fuq is-salib imqaddes fuq l-għolja tal-Kalvarju. Mhux tab xejn illi meta l-lut jitolbuh sinjal, Ġesù jgħidilhom ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' nibnih. Hija allużjoni ċarissima, profetika, għal dak li Ġesù kellu jgħaddi minn għalih, minn rajh, għall-imħabba tagħna. Il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Ejjow f'dan il-ħadd nġibu qudiem għajnejna din il-ħeġġa ta' Ġesù li jagħmel ir-rieda tal-Missier sal-aħħar. Nitolbuh il-grazzja li bħalu wara li narfu ir-rieda tal-Missier, passjoni tal-qalb u tal-moħħ, nagħmluha u ngħixuha. Inselmilkom il-mulejja tiekom is-slim.